Għatmur tara xi play? Kemm jinbidlu n-nies li jirreċtaw, parrokka, ftit żeba u forsi xi maskla u persuna mhux dejjem tintaraf. U jien? U int? Ħafna drabi ma nirrealizzawx li aħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum inkunu qisna l-atturi tal-play. Iva, għax bħalhom nilbsu l-maskri, nilbsu l-parrokki, ninżebaw u għaliex? Biex ma nintarfux, biex ma nurix il-veru minn aħna, ma nurix min jien fil-verità. Ħafna drabi jien dak li jriduni nkun il-ħbieb, quddiem ommi jew dawk li jieħdu ħsiebi mhux il-bint ideali. Quddiem l-allima, l-istudent li qatt m'għandu tort u fit-triq ħafna drabi nkun nirrifletti xi artista ta' xi film li togħġobni. Mhux hekk, inkella kif nista' nfendi fil-ħajja, l-aqwa li jarawni tajba, nintoġob qudiemhom u fuq kollox ngħix bla tfixkil kull fejn inkun. U jien min jien? Jien veru dak li qed nuri li jien, jew jien fil-verità dak kollu li mhux qed nuri? Kull wiċċ jista' jkun maskra, jgħajjat il-profeta ta' Nażaret, iva, hekk jgħid Ġesu lill-Fariżej, u li jaf kollox jgħidilhom li huma ipokriti, nies li jafu sew juru wiċċ bieħor. L-nies imbagħad jgħidilhom biex jobduhom, imma mhux biex jagħmlu bħalhom. Ġesu, il-ħabib tal-verità, iridna nkunu aħna verità, iridna nkunu mimlija bl-imħabba mhux lejh biss jew lejn l-oħrajn, imma irid ikollna mħabba kbira lejn anfusna. Ġesu qed jgħidilna biex ma nibżawx inkunu aħna, inkunu bħat-tfal iż-żgħar, ma nibżawx ngħidu l-verità dwar nfusna, ma nibżax nuri li jien nagħmel ħafna tajjeb imma kultant iva nagħmel il-ħażin. Ammetti l-ħażin tiegħek u aħfer lilek innifsek u uri l-veru int b'dak li tajt u dak li tagħmel. Tibżax tkun bħal Ġesu fil-ħajja tal-lum. Ġesu ħab lil kulħadd u ma beżax jurih dan, ħab lil midinbin, lit-tfal u iva għallem lin-nisa meta dawn in-nies kienu meqjusa nies ta' bla importanza. Ma libis maskri biex jidher sabiħ quddiem il-Fariżej jew dawk li jikkundannawh, imma qal u għex dejjem il-verità. Minu l-verità ta' ħajjitna madux fil-qabar, qal Stefnu b'ċertezza kbira. Il-verità hi l-futur tal-bniedem għax Alla ta' missirijietna qaleb il-ġebla li biha is-siġilla il-qabar ta' xut fidil. San Stefnu llum lili u lilek qed jgħidilna biex inkunu bħal Ġesu, inkunu mimlija mħabba lejja nnifsi u lejn l-oħrajn, inkun ġentili, ngħix il-maħfra. Il-maħfra l-ewwel lejja nnifsi biex ngħix il-verità. Iva, aħfer lilek innifsek. Int, għalkemm differenti minn ħaddieħor, inti għandek it-tajjeb daqs ħaddieħor. Kieku Alla ridek tkun bħal ħaddieħor kien joħolqok hekk mill-ewwel. U ħalaqna biż-ġbieqa tiegħu, imma mhux l-istess. Għaraf mela s-sabiħ li hemm fik, kun int kull fejn tkun u inżel mill-palk u ibda għejx. Int Kristur xoxt, int il-verità li tirbaħ kull żball tagħna, inti dak li kull bniedem ifittex, inti il-ġentilezza, il-kelma maħfra, il-kewkba ta' filgħodu li tirbaħ il-lejl tal-gidba. Għatini dejjem mulej il-ferħ li jinħares f'għajnejn l-oħrajn biex ngħidilhom bit-trasparenza li jiena ħabiba vera, li fuq xoftejja għandi l-vuċi ta' qalbi mingħajr ipokresija li toqtol. Għallimni mulej, inkun bint żbuħija tal-jum biex kull kelma li ngħid lil ħuti tkun nixxija ta' paċi u ħajja u ma niżraqat il-mewt u tbatija. F'kull laqgħa ma' sħabi għatini l-kuraġġ inkun id-bissima li tajn, id li terfa', kelma li tnissel fiduċja. Kull bniedem fl-aħħar mill-aħħar jagħtikas biss il-verità li hi l-messaġġ tal-imħabba. Bimħabtek għajn inkun fidila f'dak li nagħmel għal paċi, għax kultant forsi inċajpar u ndalla mid-daw li tajtni f'moħħi u f'qalbi. U bidejja fit minnu iżgħar inkun sinjal tal-verità eterna, l-imħabba talla li jrid l-uliedu mdawlin b'kelmtu li ma titradik qatt.